Joseph Ellis ġie elett bħala membru parlamentari nazzjonalista flok Fredrika Zoppardi li miet ix-xahar li għadda. Hekk kif ġie elett, Ellis baqa' jiġġustifika l-kwerela li bija rid jitfa' lis-soldati lill-Brigadier lill-Prim Ministru u l-Ministru għall-Intern il-ħabs b'rabta mas-salvataġġ tal-immigranti fuq il-baħar. Kont wieħed min-nies li ffirmajt kwerela ħalli issir investigazzjoni dwar allegazzjonijiet li kienu għadin isiru illi l-Forzi Armati ta' Malta ma kienu iwettqu d-dmirijiet tagħhom skont il-liġi. Aktar kmieni din is-sena Ellis flimkien mad-deputat Jason Azzoppardi u numru ta' avukati oħra tal-Aqda Repubblika iffirmaw kwerela li ridet titfa' lis-soldati tal-Patrol Boat P-52, il-Ministru għall-Intern u l-Prim Ministru Roberta Bela l-ħabs wara li skont huma ma wettqux id-dmirijiet tagħhom ta' salvataġġ tal-immigranti fuq il-baħar. Dakinhar kienet skattat inkjesta maġisterjali li ġabet fix-xejn l-allegazzjonijiet li saru iżda Ellis frisk bħala deputat tenna l-argumenti tiegħu meta fetaħ id-denunzja. Allegazzjonijiet li minkelli għaddew il-ġimgħat l-Forzi Armati u lanqas il-Gvern mandenjaw jiġħdu. Fl-ewwel kummenti tiegħu Ellis tkellem ukoll kontra t-tiġdid ta' kuntratt antik li l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti kellha mal-Gvern sa mis-snin 80 brabta mas-siti tal-Miżjeb u l-aħrax tal-Mellieħa. F'din l-elezzjoni każwali kontestaw ukoll Ċensu Galja, Marija Portelli, Rajjem Merċieqa u Jason Zammit. Din l-elezzjoni ġabet magħha wkoll diskwit hekk kif il-kap nazzjonalista Bernard Gregg kellu jbaxxi rasu għal dak li qalulu l-esponenti tal-Aqda Repubblika u disassoċja ruħu minn Rajjem Merċieqa li nserta wkoll allejat tal-ex kap Adrian Delia.